Fil-Knisja Rotunda tax-Xewkija l-Isqof Tawdex Anton Tewma ħabbar pjan pastorali ġdid għad-Djoċesi Tawdex għas-sentejn li ġejjin. Għalli dan il-pjan se jitnieda fil-Festa tal-Madonna tar-Rużarju f'Ottubru li ġej. L-Isqof Tewma qal li l-ewwel fażi tal-pjan se tinvolvi eżami tal-kuxjenza mill-15 il-parroċċa u diversi komunitajiet li jiffurmaw il-Knisja Fawdex. Forsi fi żmien din il-pandemija l-kol kemm aħna tħallna xi ftit jew wisq f'letarġija. Hibernation, il-kol kemm aħna. Forsi għax kellna raġun, forsi għax sibna skuża, imma l-kol kemm aħna. Għaddejna bla quddies, għaddejna mingħajr laqat, forsi għaddejna aħjar kultant. Imma żgur li ħadd minna ma jista' jinnega illi għandna bżonn ta' enerġija ġdida. L-Isqof Tewma qal li hu l-Ispirtu Santu li niżel fuq l-Apostli li jista' jimla dan il-vojt u jreġġa' lura l-ħajja fejn hemm in-nixfa. Qal li hu għalhekk li intażlet il-velja ta' Pentekoste biex tkun il-punt ta' tluq ta' mixja ġdida fil-Knisja Awċija, ħaġa li qal se taħbad mal-proċess li l-Papa Franġisku jixtieq li jitwettaq fid-djoċesijiet mad-dinja kollha bitejja sinodu tal-isqfijiet. Il-Papa wkoll se jistaqsi lil kull knisja partikolari lil kull djoċesi kif taħsibha meġi xini għaddejja, xinu jiġrila, x'tixtieq, xinu ma l-biżat tagħha, xinu ma x-xewqat tagħha l-futur. Allura l-ħsieb tagħna u propju li nagħmlu dak li jixtieq il-Papa minna. U mistenni li minn Ottubru li ġej l-Isqof Anton Tewma jakkumpanja l-parroċċi u l-gruppi tagħhom f'mixja ta' evalwazzjoni li fiha se jindagaw l-istess realtajiet pastorali fih danhom. Għal dan il-għan f'kull parroċċa Fawdex twaqfet segreterija parrokjali biex tikkoordina din il-ħidma.